Bonġi, Giovan. Oh, ġisel. Tidħol int u titfaċċa x-xemx. Kif int wara l-għamil? Kif tridni nkun? Ilu ġimgħa ma jkellimni. Dan nuqqas irid jara bajnejh aktar. Tukotax. Daqs dawk irġieli ġru warajk mort tama wara dak. Ma ħana diġà bdejtik bis-sieq. Hemm bdejtini bis-sieq, Giovan. Mhux għall-Pippo qiegħda tgħid? Ħaqek iżjed minn hekk. Għalija Benitet ngħid. Kemm qed insofri, ma ġara xejn. Nissapporti kollox u nofri kollox b'sakrifiċċju għalina. Ħalli għalikux. Ilek minn daħlek fil-kredu, Giovan, moħħok għandi tarax. X'tagħmel hekk? Ma tafx kif jien meġnu warajk. Insib lil dak hawn jien. Mija ma jkun assoċjetax. Hu għandu pjaċir bija. Għal xejn, Giovan. Qalbi mejt għal kollox. Ħallini kun jien il-leġġati għal ħajja trid. Għallek għaw, Giovan. Anġlu fejnu? Anġlu kellu għadja, sa dan it-tant ħatlek sib uffiċċju. Issa xi ngħidlek. Grazzi, l-għodwa tajba. Fimtek. L-għodwa tajba, signorina, u tinsiex, ikollu bżonn xi ħaġa. Tixtrija, Giovan. Issa. Sejjer. Tak fejn sejjerux. Il-każin l-aħmar. Inċandek bżon? Taf li l-ġimgħa ma tkellimnihi. Taf kemm l-ingwieta minn daħħadha li kellimtni? Min xi ħtija għandi. Mela jien gaffija? Allura miskin la tilqitu l-mara. Sowwa mela. Telqitu l-mara u jiġi jisserva bik. Għax hu ma xtaqx inkwitalilek hi. Li daħni fil-gredu? Isma' wara kollox Pitru waħu daqs kemm ħija. Pitru hija. Pitru ġanna x'jaħsal. Aħjar ma kellek xejn. Mhux dak qed nipprova ngħidlek kienet telqitu l-mara u reġa' żewweġ u allura. Telqitu l-mara? Ejja ma naf xejn. Nisma' issa? Taf ngħid jien? Illi inti mort Ruma, tiġġela ma dak l-iswed, dak li naf messek tisħi. Jien, sa żiddu l-żaglas biex iċċaqlaq meħdejk kemm domna Ruma. Biex intatli, terfa' responsabilità u rabbija waħdi. Daqsekku, la ma tidix int irrabbija jien. It-tifla taħuna Pietru, ġej toqgħod magħna. Ma stenna oqgħod. Taħuna Pietru. Tira, dak biex jagħmel. Raffilli hu. Fimt ħażin. Skużani. Ma xu ma fimti? Għad fadal ħin bizzejjed. Trid nirġi miegħek? M'hemmx għalfejn. Jekk ma jiġix, nibdew xorta waħda. Sejr waħdi. Benit, x'biċċa ġratilna Benit ħanajn Benit. Ġara minn minti? Le ħadd ma bit, it-tifla taħuna Pietru sa tasal illum. Allora ġeb kollu. Nofsi oħra, u ma sasib il-ħadd jistenni għall-ajruport jaħsra. U tibżax kollox nirranġaw. Anġlu! Tox tinkwieta, ċaħat sa jmur għal-jum sanħalaw għal-airport għak tinkwieta. Anġlu! Stajt kien iġri għakaw ta' mut, iġri ħaffer, iġri. Inti stajt għat l-qabel tal-għed ġeja salik. Niġri fejk għabla. Mura mux il-karozza mill-garax, ibqa sejjer l-airport u pikja n-nebotija u ġiba għawn. Iġri. Stajt għat l-qabel uħtaf. Ma nintajtni ċans nitkellem. Inti moħħok dak l-Amerikan iswed u b-bahri tiegħi miegħu. U nixtieq nkun naf minn dak il-bab ħalbin fuqi. Dobbet!
In kif se tkun naf minn negozja tiegħek l-airport? Anċi ħassu kemm int ignorant mhux negotja waħda għandu l-kappillan mum u ġiba nsi tibqa' ġejbihom. Hu d-dar tagħna, mur u ħadd Giselle! Jeezy! Yoo-hoo! Giselle! Baby, where are you? Jeezy! Hey, Jeezy! Jeezy! Hello! Nista' nkun naf xi trida Ġisella? Skużi, staqsejtu xi ħaġa? Saqsejtek xi trid lil Ġisella. X'un affarijiet ma? Mbagħad x'taħseb il-ġuvni bħali jrid il-Ġisella? Ġennitni ma, ġennitni. Saqsi! Tista' l-inqasej li fejn tqajt magħha? Ruma, trid taf xi ħaġa oħra ser. X'inhu? Ruma. Kellu raġun ħassu ħażin il-kappillar. Rosi, hej. Isma' mhux xi ħaġa, ma dik kienet tal-uża tiegħek. No, oh my God. She's not your type, man. I mean, kif naqbel Isma' mhux xi ħaġa ma kieku minnek indabbar rasu minn fejn ġejt. Għandna biżejjed minn kwiet ir-raħal. Kompli x'issintu. Mhux qabel insiba żgur, jiena tila niġi u nkellimha. Mhux ħanċaqla minn hawn sakemm tiġi u nkellimha. Ta' ġib. Ġifi! Ftit iktar minn ġimgħa ġewwa raħal u la nafu minn fejn ġejt u għal xiex ġejt. Naf jien, għax kont qed klient. X'nagħmel? Immorru. Inta ħalek. Mhux biss kemm ilek hawn frid ħafna koppji, imma kellek il-wiċċ tost li toqgħod tinnamra ma' sakristan fil-kantina. U dun benite, frizz bħal ħassa. Il-kappilla ma jindaħax. U xfija b'daqseg billi tfajla bħali tiddeverti ftit mal-Halloween ġarraħal. Brava. Raġini u krammastri. Mamma mia x'parti lastri. Batuni għalik, Sur President, ma qed nara li għandek x'tagħmelux. Il-kappillan mhux hawn Ġovan, se jkollna nibdew ngħidu. Stennini. Għandi qadja importanti, Sur President. Issa fejn inna nistennew ftit ieħor. Ilhom jippreparaw u fl-aħħar se tfaqqa waħda kbira. U xejn Ġovan,
dejjem jaraw xi vintaw biex jinkwetawni. U jien dal-inkwiet m'għadniex niblu aktar għalih. U kieku mhux għax naf li intik xokku tibqa' taħtu, kont ngħidlek xi ħaġa oħra, Le, mista tajli ta' Ma ngħidlekx tafx. Avolja mhix ħaġa xierqa li jmur jien nagħmel ġew. Għabis il-barra xintik daqqata bom, nkissellek rasek. Għall-informazzjoni tiegħek, oħti, għaweda. Kieku għattok fija ma fijiex. U kieku rajt dak li rajt jien, ma jgħat sottu kont tibqajn. Għaj, biex. Ma ngħidlekx. Għax nibżalik, ma ngħidlekx. Ma dix tajli? Tajlix? Ma nitfaq il-barra. Mur fil-kazin l-aħmar fejkont. Bum! Battu fis-sakristija, jien namra ma daqxejn ta' tfajla kuxteja barra. Fis-sakristija! L-Anġlu? Mux Anġlu. Is-sur Pippo. Pippo! L-iskop tiegħu kien li tidħol int u taqbadhom jien namraw hemm ġew. Imma dan mhux kollox tafx. Il-kbir għadu ġej. Ukoll? Mela x'ma iżjed? U ġejja waħda kbira don Benit. Dibżaħ ċafan, li mallem salbuħ. X'jistgħu jagħmlu lil daqsxejn ta' kappilla. Fraħal ċkejken. Grazzi ħabib, grazzi. U nadilek kelma l-ġid, tibżax. Tibżax ċafan. Nofri kollox għal nobieti. Selettan ġoban, minnu blaktija, jitfal ewwel ġebla. U minn minna u blaktija ġoban. Sur kappillanu. Le ġoban, jien mitneb kolenkol. U jien kont dekna ta' qalbi. Isma, li kont minnek indabbar rasi minna. Dawk nis jaslu għal kollox. Xeridu biex jagħmlu lek bomba għajt. Ġoban, l-għadu jisibek fejn iridek. Biss, jekk jiġri xi ħaġa, ħud li ħsieb. Bil-għal kollha. Ħallila bil-ejja. Benit. Ġizella. Xuk għadek tħallik f'idejja. Ħallini Giovanna x'mandix moħħok. Ġara kazin l-aħmar kemm hemm nies. Sej tajru l-lasis xuk minn ġorraħal. Jekk mhux minn din id-dinja Ġizella. Hemm il-banda wkoll. Daqshekk u waqt. Sejġu bil-banda biex iwaħtuni. Satar fil-raħal. Imma ma nemmenx li se jagħmlu li bomba u jiġu bil-banda. Emmenni Ġizella, illi xħin rajtum kien sa jħossni ħażin. Stħajt minn floku jien. Il-bambin rabak minn xarek oħt. Nħoss il-kuxċessa tiegħna difa. Dan boħra! Salvaġġa ħaldi morru għalja intom, u mux jien! Salvaġġi! Għana ma tmisnix! Xej,
Taġbat tikka ta' tadni, ritta bil-kap miegħi u ma rridix b'xejn. Intom battu li dan is-salvaċċalija il-kol il-ħabs li batkom dan ħtif bil-forza. X'għamilti lanċ? Ma jien, ma biltina xejn. Ma rridix tiġi bil-kwit, batta minn qalta kwita fil-karozza. Għamilt ħażin, titratta ma tfajla sabiħa bħal din. Ħara, sinjori. Ara ma tmissniex int taf il-kol għal-ħabs u int ma toħroġ minn hemm. Kikum mawx il-kappillan ngħidlek. Ara xudna għandi kappillan. Kuħab xid-divertux. Insetta għandek udnik bar mill-oħra. U t-sanajlek xaddi, kitbet l id-dajja! Mek. Dnub li ma tajtilek x'barra, taf x'għamilli dak. Qabad li l-bagalja u xeħet li ġol karozza. U mbagħad qabad li isni xi xkora tibe u tefani ġol karozza. Sakkar il-bibin u baqa' ġejgħu x'kanat. Dan ħtif u ħanuħu passi bil-liġi. L-edukazzjoni kollha, bit-tajjer nieħalli l pastas. Bil-provi. Iva, ikkalma. Id m'għandekx tort. U lanqas Anġlu m'għandu tort. Nuqqas ta' flejjem dak kollu. Kellna nibatu l-Anġlu għalik. Tibatu lilu, u bli Madrid. Bid-dritt kollu, signorina. Anġ. Mura x'għandek tagħmel. Taf se nagħmel Jesu kapillan. Ħamu żarmanġ. Tiġi miegħi, signorina. Ismani birka. Issa tlafu uħu banju, strafti biex tidira jiena. Kemm ħelwa. Nirrid pista. Nista' nkun naf xi skopantkom, jekk minn għalikom li ħadd ikkwastaw xi somma flus taħtuni għal xejn. Kbira di. Niġi maħtufa u nsir naf li jibdom involuti ġara nettif. Jena ħajkom li murlem, tafa xoħti tibda tiħu s-sibi. U jien ħanitlaq ukoll u wara min jipprova jwaqqafni. Issa żejjed salib ta' għax tellef li sabri. Għadem, x'mejk taħseb li? Meħsib li għalik jidde, xi Amerikan iswed bħal Johnny Bambiljew. Għara t-kellimni, jintax mux bil-li kapillan. Għara, ħallu li nitlaq, zgur, ma nantilħat. Ismani birka. Ma nisma xej, ħallu li nitlaq. Għandabu li l-lom krixti xbahint. Xie tristajt fuq għammint? Ġennitu l-missirek meta kienet telqitu. Ora ma semmix li l-missir, naftax li gra. Għamil għalli. Jek mintom se titilquna għad id-dawwer, za' kem tiflaħ. Ma tferżaq xejn, minna minti xirġa. Mela l-lura, waqfluni. Ġeħal banda tumbeli, ħalli għadad il-banda ġovan. Ismani mbirka, daħħala frasek għal-baldejjem li aħna maħranu l xejn u li għammok spiċċata li daqsek. Spiċċat? Ma ħadir kol. Għalli għam. Issa kamal, isma' nimbir. Tumbeli, Waslet il-badda.
Murkeċi għamma wara bibi. Neħjom li ġaman! Kappellan! Zia Pippo! Zia Pippo! Din in-neputija tiegħi sur Kappellan. Din akkuża serja. Dan ħtif. Sir Pippo. Iskot int! Għax bħalissa naqlaqlek li senet barra. Mela dan kien il-pjan sigrit. Ittra ta' forsi ġejja n-neputija minn barra, tiġi bil-banda u takkużani biħtif. Sur Kappellan, il-banda ġita hawnhekk għad unur tiegħek. Insej kellu ma laqtax għasli Kappellan? X'nu? Biex ma nisrattax festi lest nalqajn waħda. Basta tilqa l-istedina tagħna u tiġi tbierek l-istandardi u l-istatwa ta' San Katalġ. L-istandard timbrekomkom, imma l-istatwa le! Il-Kappellan? Jienu? Siju! Jiena ġizzi n-neputija tiegħek! Issa naf bil s-sed darba. Elko, għallewna wahdi, hej. Portax. Ma ux inta mill-kumpanija? Inki jofti mardet. Ma dak il-nofs xieħs ma għat. Għalla, ma mmurx ta' Zgur ma mmurx jien. Għax l-11 snin. Min jofse jamlu, Kemm ikellu xogħol. Għalkemm se jiffan fraw. Le, ma mmurx, ma mmurx. Ekki għajdu jinsuperfux. Udnu kbir il-superfja, Amu? Amu, għalu. Ġejjen! Naħseb aħjar kafe swed bla sokkor. Siltu wiċċek, tgħidlix l-bis bla ma ħsilt. Għallini joħta x'għandi rasi titteqqasam ġuġieħ. U bil-raġun. Jien ma nafx kif ma sħarġ. Aqqas ħaq mirra. Smaj, sattini d-għema l-kafe u s-toqot parra fil-vojt dal-ħodu. Inti taf kemm xrobt. Jaqbillek toqgħod attenta. Għax int ma dikx tifeżżaj. Ma dikx u għetta xie 18. Ja xej ma ngħidlek. Oqgħod attent għax għajma. Un baddaq sekk. U l-qoddim Alla bidlu bidek kollox. Kemm jaħraq. X'ma fuq in-nar ġej? Asħaq minn rak. Tikol u tixrob isek sponza jixfa. Ismaj, inti li għed zejed. Mux kullħat kienu xorob kem feraħ. Xirti nagħmel li noqta ħares li kellu xorbu mis-xejn. Kalma! Jien mhux fuq li kellu xorb qed nitkellem. Tfajla ħalli pomma fi snina,
U inti tbewwes u t-teftef u smesmes. Sħaq minn rak. Tajt. Naħseb li qed ngħid ta' xina win bissaw fil-kċina. Għandu biex jiftaħar il-kappilla, tgħix naboti li għandu bil-għaqad. Għalhekk dan l-aħħar sirna ndumu barra. U ndumu seklu qudiem il-mera nippittraw u nfexxu. Allura, xi pretendejt li għandi nagħmel? Inħallija weħeda? Għed xi ħadd li tieħu ħsiebha miskina? Miskina x'inkella tintilef u ma ssibx it-triq. Nitkemm x'xebek tiġġerra ma dak mal ieħor. Taqt il-barra jien, għax il-paroli żejjed idejjaqli lili. Bosta għalli nagħmlu l-kafe biex ħallihem x'kullu waħda. Ġibtet il-kafe. Issa kif tlisti dabbarra sek minn hawn ta' għax hekk jinduna xarta laqqattega hawnhekk, brasi jdur. Tafx kontat naħseb jekk iddura dawra dik kamra xejn ta' barra mek stereo xi arba ritratti ta' nisa ta' disija bas. Ejja sija bas ma tafx li taħt is-sakrisija ta' knisja hawn. Sewwa, naħseb ħadd ma jinżilha istess atleta. Għallek min? Ġizi. Allura ma billi tinżil hawnhekk tieħu naqra drink u tisma' naqra mużika mu fuq ir-radio. Ħallina. Namel żewġ galletti nizzor. Grazzi dun Benit. Imma ħadd il-parir tiegħek u bdejt id-dita. U għamil tajjeb. Taf nitolbok jekk ma jimpurtax. Għatran bit milli tixrob inti. Minna li jgħabad tajtu l-indi, zor. Għatra ġit tagħmel. Mbagħad ninta l-kappillan ma jkunx imbabas. Għala ġejżor. X'festa kellhom? Derli redek il-kazin, zor. U għax kont għaddejja u ġejluni nidħol. Ma rridhomx jaħsbu ġa superva, mbagħad wara kollox dawn ispan dummelit. U dawn donazzjoni għall-kunvent. Allura dik in-neputija tiegħek, dummelit. Sandra. Johnny. Għaw bil-ħaq. Għaw id-dar tal-kappillan jeda. Għajma hej. Tejli qalbi għata kemm ħan id-deverti. Ħallini sora dek ma tafx inkwitandi. M'għandux ma nitlaq minn hawn darba dejjem jien. U issa bħalek ngħid fejn se ssibħar minn hawn dubbent ħin. Tattiċi press! Enna ħjar ma d-nġib laħda l-inkwiet, l-ewwel kelli dak ix-xitan, u issa ġiddi, enna botija. Minti xifti għandek, dombenit ruħi. Ngħidlek il-verità inkont smajt xi ħaġa taf, imma metlek xejn biex ma ninkwetakx. Qalu kemm ilaw ġennet l-irġiel u l-ġuventu l-kollan warajhom. Akol. Daħin kemmel ġisema. Dewwimniex għax ma la jmur jgħidu li ħija. Kultant isek tibla żgħira int, tibża minn huk. Għax kemm ilu taħdek l-attak tal-qalb, ma rridx ninkwetaħ ma mhux ikun il-kaġun tiegħu jiena. Lan daħħal xi ħaġa f'moħħi ma jneħħi li ħadd. Imma l-affarijiet ma tix tagħmilhom hekk fis-sanna tal-mument. Daħlu għadal dejjem f'moħħhom. Li sakemm Missur Pippo jibqa' president ta' dal-gazin, Dum Benit jibqa' fi gwerra kontra tagħna. U li personali dak ma jġerraħniex. Mikel, billi t-dezinja minn segretarju. Daqshekk ħansolvu xi ħaġa. Għax jien ma mislix ċedejt. Jien ma rridx nistiednu. Kont naf li mhux se jaċċetta l-istedina tagħna. Imma bħalma ħaġġu tista' birrid ir-reżenja ma ħanieħdu xejn. L-aħjar hawn kompli u bad naraw kif ipattu ilu. X'in pattu ilu. Ma billi pattu ilu se nsolvu xi ħaġa. Mela nkomplu naqgħu fuq ras biex ma nagħmx tal-wara. Xi ħaġa li isir, Issa nkellmu jien, li jirrispettani ħafna. Tajjeb wisq, sowa tagħmel wens.
U ma seferlu. L-aħjar li ngħidu li ikun taġġil tal-kulħadd u għas-soċjetà wkoll jekk hu jirreżenja minn President. Inti min se tkellem? Is-Sur Pippo. Raset għalik, jeħsibtek se tkellem lil Benit. Qed torina kemm tirrispettah lil maħbub President tagħna. Isma' mhux qed nistenna li jitlob apoloġija ma l-inqas jista' jikteb żewġ linji. Qed tidher kraħjien il-gatin, l-inkwiet jiġru warajja. It-tor tiegħek, inti dan l-inkwiet m'għandekx tridu. Inti mhux biss tkun is-sinku tar-raħal, għandek għalfejn tkun ukoll il-President ta' dak il-miskub każin. Imma 10 snin. 10 snin sor? Ta' min għadlek. Pippo. Minti mis-sekta aktar minn Pippo Dun Benit. Baqalek 15 xahar oħra biex tagħlaq 10 snin kappilla f'dan ir-raħal? Taf li għekdel li jenu kol, ma għarriċ jemmerieħ. Għax balajja għajdu li għandi għalieħ. U meta mort hemmhekk insib qabdar ġil. Imdaw inqa oċċa jiċċaċraw mal-nepotija, ritla tiblani sor. ma kellekx tiġi l-Knisja? Fej? X'inqajjimtek għatlek biex tiġi l-Qudies, jgħu qed tistenni hemmhekk. Ma ġejtx. Jien waħdi qomt. Ġifieri rġajt il-qatt. Allum ħana laqajnija ma minn għada tibda tiġi l-Qudies miegħi. Iva, għada niġi. L-aħħar it-tiju Benit ma tantx kien jiflaħ, u l-inkwiet ma jagħmilux tajjeb. U allura? Tinkwetax. Instajt għamiltu xi ħaġa wasalt il-bieraħ kull waħda. Hawnhekk il-bieraħ wasalt imma kemm ilek tiġġerra qabel ġejt hawn. Kollu tortakom tafx, 1000 darba ċempilt u ma jirrispondini ħadd. Fittixtkom hawn l-uffiċċju, s-sagristija, l-knisja, ma ssibkom imkien. Isma' xirtuni nagħmel fuq kollox, norqod fi triq. Nsabbu x'nix ġew. Ara, naddak il-kantina, zbarazzajt kull minn. Issa, ġib trakka u ħanġorru kollox. U int, jgħal ħansu il-trak, u ġejt nejnu naddaf u koll, u nxiener li xi ħaġa sur kapillar. Ma nixxi ngħidilha u int. Sur... Johnny Bumble, tiftakarni? Niftakra kien għajta xan naqqa mhux id-dinja l-oħra minħabba bik. U jekk nuqqas ta' ftehmu, issa sirt naqfel il-ġizi u ġizella u mobil. Nefu għaw. Jekk bil-sibek ġejtaw biex tkompli dak li ħallet Ruma, għabiż il-barra. Ok, sur kapillar. Ġifieri jekk intom smajtu ħafna fuqi, anke jien smajt ħafna fuqkom ta' sija Ġiżella. Għalhekk tal-każin kollha kontra Tiju Benit għax ma jridekx tiżżewweġ is-Sur Pippo. Toċ id-dawar id-diskors, aħna fuq l-avventuri tiegħek qegħdin nitkellmu. Isma' hi, jekk ma tridu nixaw, għajduli ħanippakja u nitlaq u mmur lura minn fejn ġejt. Minix ngħidlek li ma rridux hawn u taf li hawnhekk irriduk. Imma hawnhekk m'intix f'Ingilterra, tittifhem li hawnhekk qiegħda Malta. Ġara ħarżaj fejn Tiju kien serta l-kappillan ta' dan ir-raħal. Ħirġa jien. Ejn sejra. Nista' quddiesa. Bħalissa ma jkunx hemm qudies. Hemmhekk trid ikun hemm il-qrar. Saru ħbib dan l-aħħar. Iva, jisal id-dirda. Ħajra n-netta. Ilu jiġri wara jadafx. Netta ma dizzajra, tinġabar miskina. Isma, tabdax kelma għenzu, kull ma jisma jmur jgħidu Ġovan. U Ġovan il-widna ta' kappillan. Mux ġobbin.
Ma poi l-istess waħda li ngħidu tagħmel. Nukud jadar fil-las, ġizi, inti għamandek xettita, t-ewel ta' xeħallumija, un-bat tarmi, Xorta li jensi boħra u hemm ħafna fuq il-baħra. maħna fuq fajla fil-ċallu, mux fuq fuq baħna. Aħna lint, mela jien. L-ewel t-tiri, un-bat jiġi dak il-xeħ doban, u t-mur miegħu, u li l-tħallina waħdi. Tara minnu l-baħna issa, il-qattrek kelb jiġi wara mutur. Rajt, mela ma rajt, imma l-kelb xandu xaqsa. Mbilli jiġi warajk, u mbilli jilaħqu, kapaċi jirbu jisuqu, l-istess dak xieħ ġuwan, billi toħroġ miegħu. Morala, l-ewwel toħroġ miegħi jienu. Jien suq tajjeb il-mutur ta'. Insomma, jekk tara id Alessandro ċaw tal-aqlura. Naħseb nara l-lejla ngħidilha ta' fil-każ. Għalhekk il-lejla jinta għall-kantina. Xibar xtidda? Spieċi, na members only, ta' mux member. Għallejtik ma' id-diverti. Insomma, jittista. Ċava. Għana xorta d-birek, u xorta toħroġ mal-marċ, u ġlitu piki li. Ġlitu piki kollu. Li kien raġel, missu maġi xejn law, mux ġijam jixrobu jikol me fuq darna. Xobbi, li mikil, għalga roħat. Tasa kien ħanżolli għaw jem bħalkom nasi għadax. Għalija zbalja, u zbalja bil-kbir ukoll. Imma għasib li ma kellu l-intenzjoni ħażina da. Biex kulħadd kienu x'għandhom kemm felaħ. Maħna li l-għalek t-għendieħ biex jibira kil-bara ta' sankatat. Sowa hej, kellu xorok u talaq il-barra bla klim u bla slim. U s-sur President jistenniħ. Mal-vara. U jekk ma jitlob skuża, bi kbira settum. U l-vara xorta bil-birek, jekk ma jibirek iċu, jibirek kappilla li jieġi minn floku. U x-gwerer irrid. U gwerer se jkollu, u minnu l-aqwa, iħawel. Aħjar ma ġejċin. Isma ħijien għad mizejra ta' ma nistax noqgħod imsakraw ġew jien noħorġu nibbażja rrid. Aħna ma nix ngħidulek biex toqgħod imsakraw ġew. U għaz biex ma toħroġ, ma meta toħroġ u tiddeverti ara li kun xira. Tifhem issa. Ġezi, aħna ġiet li qed ngħidulek, aħna maħbub ta'. U kieku tħobbuni ħad toqgħodu tajtu miegħi il-ħin kollu. Aħna maħniex ngħidu miegħek. Imissa li ġejt toqgħod hawnhekk magħna tibda ħajja ġdida. Mela taf se nagħmel? Ħanaqbad, nippakkja u nitlaq miegħu. Mill-ewwel offri li miskin għalli jekk ma jridux iżommu huma ejjandi u nrabbik jien. Min għalek? Ġovan miskin. Energy!